B'investiment ta' 2,300,000 euro ġie inawgurat il-pont li jinsab fi Vjall l-Avjazzjoni li issa ser kun qed jaqgħad flimkien l-Akwati ta' Ħalluqa, il-Gudja, l-Ajruport u l-Istitut tal-Istudji Turistiċi, l-ITS. Il-pont li huwa twil 34 metru u jgħid foli ta' 7 metri mit-triq ser jassigura aċċess sigur għal min jimxi u għaċ-ċiklisti. Il-pont jinkludi wkoll rampa u lift fuq kull naħa, konformi mal-linji gwida tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità. Għal dawk li jagħmlu użu mit-trasport pubbliku hemm ukoll bus stop qrib il-pont. Sabiex titħaddar iż-żona tħawlu 15-il siġra indiġena u 130 arbuxell. Is-Sindku ta' Ħalluqa John Xkembri u s-Sindku tal-Gudja Marija Sara Vella tkellmu dwar l-importanza ta' dan il-proġett għar-residenti. Dan il-proġett kienet inizjattiva pożittiva ħafna li huwa ntis b'mod speċjali għal dawk in-nies li ta' kull filgħodu jgħaddu minn hawn jagħmlu passiġġati kif anke l-ħaddiema tal-ITS. Napprezzaw ħafna x-xogħol li sar f'dan il-proġett għaliex għalina ta' aktar aċċess anke kemm għal Ħalluqa kif ukoll għall-irħula l-oħra ta' aċċess ir-residenti tagħna li jaqsmu b'mod sigur. Waqt l-inaugurazzjoni il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg qal li 3 snin mindu dan il-Gvern reġa' ingħata mandat ieħor ta' ħidma b'investiment ta' 700 miljun euro qed inbidlu wiċċ pajjiżna. Fakkar ukoll fi proġetti oħra li qed taħdem fuqhom Infrastruttura Malta, proġetti li qed isarfu f'infrastruttura aħjar u sigura. Dan il-pont fi Vjall l-Avjazzjoni ġewwa Ħalluqa mhux l-unika wieħed, miegħu hemm ukoll investimenti li qed nagħmlu bla tal-Bajda fejn huwa crossing li jiġi utilizzat ma' ħafna nies, speċjalment dawk li jużaw imbagħad it-trasport pubbliku, kif ukoll ieħor li qed naħdmu fuqu li huwa fit-tela ta' Raħal ġdid fit-triq Dommintof fejn hemmhekk jiġu utilizzat ħafna minn nies tal-Emkast eventwalment u anke nies li jgħixu f'dawk id-djar fuq dik in-naħa ta' Raħal ġdid. Jiġifieri dan huwa investiment mhux wieħed imma huwa investiment wiesa' u kif għattajjeb inti fejn qed inħarsu lejn is-sigurtà tan-nies li jużaw it-toroq tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.